It-tfal huma t-teżor tal-ġenituri tagħhom u meta koppja jkollha problema jkollha l-ulied, il-pis fuqhom jista' jkun kbir ferm. F'One News Breakfast kelmet dwar dan Amanda Briffa li għaddiet minn din l-esperjenza u permezz tal-IVF minn Mater Dei issa għandha tarbija ta' 4 xhur. Koppji bil-problema ta' infertilità jaffaċċjaw sfidi kbar, sfidi fil-ħajja soċjali ġifieri tagħhom, finanzjarja, hija proċess li jista' jkisser familja, jista' jkisser koppja. U hija xi ħaġa li sfortunatament isek ma tistax titkellem fuqha bħal kieku meta tkun marida b'mard oħra. Tabu li jfisser li l-problema tiegħek u l-pis li jġib miegħu donnok trid iżommhom sigriti. Briffa bdiet il-vjaġġ tagħha madwar 7 jew 8 snin ilu meta hi u żewġha ppruvaw ikollhom l-ulied. Wara li t-tentattivi anke bl-għajnuna ta' numru ta' trattamenti fallew, kellhom jirrikorru għall-IVF barra minn xtutna. L-IVF tiegħi rich pregnant però korrejt ta' 8 weeks. Kont għamilta barra minn Malta, kollox comprehensive treatment, l-IVF innifisha ovvjament peress tkun barra trid l-accommodation għat-temp li tkun qiegħda barra, ġifieri swietni madwar 15,000 euro. Għaldaqstant l-introduzzjoni tas-servizz tal-IVF b'xejn għamel differenza lil mijiet ta' koppji li issa jagħmlu l-IVF f'pajjiżna u jħallsu biss għat-trattament. Xorta waħda il-proċess jista' jinvolvi komplikazzjonijiet. Fil-fatt Amanda kellu jkollha tewmin u tilfet tarbija minnhom. Taddi tqala nbeżza, ma tantx tgawdija tqala, dejjem tibżela ħajġri xi ħaġa x'inti taf li biex terġa' tasal sa dak il-pont dbati ħafna. Però bid-bissi ma stqarret il-ferħ kbir li t-tarbija tagħha ġabet magħha. Proċess twil li għaddi anke bl-għajnuna psikoloġika offruta f'Mater Dei. Huwa importanti ħafna għax tiftaħ qalbek ittik it-tools kif tkompli sejjer il-qudiem, tgħidlek li m'intix waħdek. Il-Mater Dei offrulek 3 sessions bil-fors u mal-psikologista jekk tara li inti għandek bżonn, ġifieri tgħidlek ejja u tibqa' sejjer biha. Issa li għaddiet mill-esperjenza kellha żewġ appelli lill-awtoritajiet biex jiddaħħal leave speċjali għal dawk li jkunu għaddejjin il-proċess intensiv tal-IVF u lill-pubbliku biex jitkellem dwar il-problemi ta' fertilità u ma nqisuhomx bħala tabu.